Is-Soċjetà Santalina l-Banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Fil-rokna l-Marx tal-Ġimgħa illum mażilna marx ta' Surmas direttur tagħna il-Bravu Surmas Maestro Aurelio Belli. Fredu ta' Kelment, marċ li jinsab fis-CD ta' Marċi Brjużi tas-sena 2015, fl-istess sena is-soċjetà fakret il-150 sena mit-twaqqif tagħha. Is-Surmas ta' Belli iben Emanuellino u Mirjam twilet fil-25 Ottubru 1976. Beda l-istudju mużikali fuq l-eufonju fl-età tenera ta' 9 snin manna l-notijow stess Louis Olivari. Aurelio kompla jistudja fuq l-eufonju, slide trombone u teorija tal-mużika taħt id-direzzja tas-surmast Paolo Borch u ħoħ il-kaptan Johnny Van Borch. Ta' 15 sena Aurelio beda l-istudju mużikali tiegħu fuq double bass taħt id-direzzja tas-sur Michael Abela u s-surmast magħruf Joseph Samut li għal diversi snin iddireġa l-Orkestra Nazzjonali ta' Malta u diversi banet fosthom is-Soċjetà Filarmonika La Vallette. Fl-2005 Aurelio ġab id-diploma fuq l-istudju tal-eufonju. Is-Surmas Belli huwa attiv ħafna ma' diversi banet lokali fosthom il-Versatile Brass Band, il-Versatile Brass Quintet, kif ukoll il-Fusion Brass Sextet. Illum il-ġurnata is-Surmas tagħna huwa għallem tal-istrumenti tar-ram. Fil-preżent jgħallem mal-banda tagħna, l-Banda Duke of Connacht's Own, kif ukoll il-banda ċittadina Sliema, jokkopa kariga ta' assistent surmast ma' żewġ banet. Maestro Belli il jokkopa din għal-kariga mal-Banda Duke of Connacht sa mill-aħħar tas-sena 2012, wara li fis-sena 2008 kien inħatar bħala għalliem tal-allievi mal-istess banda. Fl-2006 attenda żewġ master classes importanti ma' solist tal-eufonju ta' fama internazzjonali fosthom il-magħruf David Thornton. Fl-2009 Maestro Belli flimkien mal-kollegi tiegħu tal-Banda Duke of Connacht's Own iffurmaw dik li hija Duke Festival Band, fil-waqt li diriġi din il-band u għamel l-arranġamenti mużikali kollha għal din il-banda. Fl-2013 Maestro Belli ġie mistieden biex jagħmel arranġamenti mużikali għal live band fil-konkors internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija fejn iddiriġa xejn inqas minn 12 pajjiż barrani. Illum il-ġurnata is-Surmas tagħna huwa arranġatur għal mużika kif ukoll involut mal-Orkestra tal-Filarmonika Nazzjonali ta' Malta fejn insibu għal dawn l-aħħar snin huwa qiegħed ukoll jagħmel l-arranġamenti mużikali għal wieħed mill-akbar programmi li jsiru f'pajjiżna, Rockestra. Fis-7 ta' Awwissu 2015 Maestro Aurelio Belli iddiriġa id-Duke Festival Band waqt programm mużikali eċċezzjonali ċelebri li tella fi triq kbira f'Birkirkara għall-okkażjoni tal-25 anniversarju mit-twaqqif tal-Kumitat Żgħażagħ fih dan is-soċjetà. Fix-xahar ta' frar tas-sena 2017 Maestro Belli ġie magħżul bħala s-surmas direttur tal-banda tagħna. L-ewwel debut tiegħu kien nhar is-6 ta' April meta ddireġa waqt kunċert ta' marċi funebri imtellem il-każin taħt il-patronċinju tal-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Emeritus Paul Cremona, is-surmast Aurelio Belli, determinat, motivat, sabiex ikompli fl-istudju mużikali tiegħu u l-attivitajiet tal-mużika fis-snin li ġejjin. Żgur mhux forsi, is-surmast Belli iħalli timbru mużikali ta' suċċess għall-banda tagħna fl-istorja tagħha għal aktar minn 150 sena fit-traġġija ta' surmastrijiet kapaċi u taħila. Kompożizzjoni ta' surmast direttur tal-banda tagħna Maestro Aurelio Belli fir-rokna l-Marx tal-Ġimgħa nippreżentaw il-Marx Fredu ta' Kelment kif semmejt meħud minn CD tas-sena 2015 taħt id-direzzjoni tal-ex-surmast tal-banda Maestro Rodrik Buġeja.
Dak kien il-marċ Fredu ta' Kelment. Maħruġ mill-banda Duke of Connacht's Own f'CD tas-sena 2015 mill-binna tas-surmas direttur bravu maestro Aurelio Belli. Ir-rokla tal-ġimgħa kienet minġuba lilkom il-preżentatur Daniel Vella, Marchivas Productions, bil-kollaborazzjoni ma' Sur Eric Buzuttil, Chairperson tal-Kummissjoni T.